Id-diġitalizzazzjoni mhux biss qed tevolvi pass maġġel iżda qed taffettwa lil kulħadd. L-internet sar l-aktar forma komuni utilizzata mill-popolazzjonijiet kollha, tant li m'għadux jitqies bħala kapriċċ iżda sar neċessità. One News tkellem mal-Membru Parlamentari Ewropea Josien Cutajar li spjegat kif fil-livell Ewropew dan id-dritt għandu jkun aċċessibbli u rikonoxxut bħala dritt uman. Ħdimt opinjoni kont in-negozjattriċi għandhom tas-Soċjalisti u l-Kumitat tat Trasport u Turiżmu relatata ma' liġi dwar l-intelligenza artifiċjali li ġat insab magħna u li se tkompli tiżdied fl-importanza tagħha. Fejn sħaq dwar l-importanza li l-bniedem irid ikun fiċ-ċentru ta' teknoloġiji ġodda bħal dawn li jkollna regoli ċari. Skont id-deċenju diġitali tal-Unjoni Ewropea li huwa format minn setta miri diġitali li sal-2030 l-Istati membri jridu jilħqu, b'mod holistiku huwa maħsub li joħloq trasformazzjoni diġitali Ewropea bbażata fuq 4 prinċipji fundamentali: infrastruttura diġitali sostenibbli, trasformazzjoni diġitali għan-negozji, ħiliet innovattivi u digitalizzazzjoni moderna tas-servizz pubbliku. Josien Cutajar sostniet ukoll il-ħtieġa li fuq bażi Ewropea ikun hemm patt b'saħħtu li jirrikonoxxi li gżejjer żgħar bħal Malta jiġu mejjuna biex l-opportunitajiet f'qasam bħal dan jintlaħqu permezz ta' stipulazzjonijiet xierqa.